Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum festa kbira u għażiża wisqa l-Knisja għalkemm forsi ftit jafuha. Illum issir il-festa ta' Santa Katarina ta' Siena, Verġine u Dottur tal-Knisja u waħda mill-patruni tal-Ewropa. Ħa nisimgħu ftit fuq il-ħajja tagħha. Katarina Benincasa twieldet fi Siena fl-1347. Sa minn xkunitha għamlet minn kollox biex tingħaqad ma' Alla u saret terzjarja Dominikana. B'ħeġġa kbira għal Alla u għall proxmu ħabirket għall paċi u għall-għaqda fil-Knisja. Fi żminijiet diffiċli ħafna tħabtet bil-qawwa għal jeddijiet u l-libertà tal-Papa. Flimkien ma' oħrajn li ġabret magħha ngħatat għal ħidma ta' għajnuna għall-fqar u l-morda. Ħalliet kitbiet mimlija b'tagħlim kbejjer spiritwali. Mietet fl-1380 u l-Papa San Pawlu VI ħatara Dottur tal-Knisja fl-1970. Eżis ħuti x'mara tal-għaġeb. Mara tal-għaġeb eżis ħuti ta' turina li u xekk fil-Knisja hemm post speċjali għal kulħadd ta' kien żmien li fih ir-Re ta' Franza kellu tant qawwa li kien jinfluwenza saħansitra ħafna fuq il-Knisja u l-Papa flok kien għadu jgħix Ruma kien beda jgħix f'Avignon in-naħa t'isfel ta' Franza u kien xi ftit jew wisq influwenzat iżejjed mir-Re ta' Franza u hija ġġieldet kemm felħet biex il-Papa jerġa' jiġi Ruma fejn dak iż-żmien ovvjament kien jgħix f'ċerta libertà ikbar, seta' jgħix f'libertà ikbar għax hu kien anke l-kap ċivili tal-Istati tal-Vatikan biex ngħidu hekk u x'hekk. U kienet tiktiblu ħafna ittri biex tħeġġu jerġa' jiġi lura. Mara li għamlet ġejt inkredibbli l-Knisja żisħuti ta' kemm għandna bżonn insiru nafuhom iktar il-qaddisin tagħna. Hekk naqdu dawk il-kotba bil-ħajjiet tal-qaddisejn anke fuq l-internet illum tista' ssib ħafna dwarha. Hekk anke naqraw il-kitbiet tagħha din il-mara kbira. Ejjew għalhekk eżisħuti illum fil-waqt li nitolbu għall-Ewropa tagħna dal-kontinent li tagħna tant qaddisin kbar li issa sfortunatament huma tant ħafna li tbedu mill-fidi biex minn ġdid jerġa' jiskopri l-għeruq sbieħ tiegħu mibnijejn fil-fidi nisranija. Ejjew għalhekk nitħejjew għal il-quddiesa fiċ-ċelebrazzjoni ta' din il-festa tal-lum billi fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna n-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Infaħħru l-Alla bil-qalb fil-festa tal-lum billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla, ħaruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri kollha mejtejn tal-familji Ċefaj u Magro. Nitolbu. O Alla, int ħeġġeġt b'imħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-Mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha
il-poplu tiegħek miġbur xirka waħda fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, din hi l-aħbar li smajna minn għandu u l-qegħdin inxandrulkom li Alla u dawl u ebda dlam ma hemm fih. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl u stess, aħna nissieħbu flimkien. U d-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidil u ġust. Hekk li jaħfrilna dnubietna u jwaddafna minn kull ħażin. Jekk ngħidu li ma nidnibx, inkunu qegħdin ningidbuh u kelmtu ma tkunx fina. U liedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma titimbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier lil Ġesu Kristu il-Ġust. Il-kelma tal-mulej. Ħaj lill-Alla, birek ruħ tiegħi il-mulej, birek ruħ tiegħi il-mulej, birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha birek l-isem qaddis tiegħu, birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej u li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, innaħadnek bit-tieba u l-ħliena. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, idum ma jgħadab u kollu modrija. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem, ma dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' ulied uliedhom, ma dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Inumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbirek, missier, sit is-sema u l-art, tal-li jint dawn l-ħwejjeġ għarraftom lil-minu ċkejken. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Evanġeljum qaddis tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġeljum qaddis skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier sejt is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom liċkejknejn. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier.
kif ħadd ma jaraf lil missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn u jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u għomli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Naħseb li l-kol kemm aħna żisħuti meta rridu nagħmlu xi biċċa xogħol ta' delikatezza. Infittxu fejn l-iktar li jkun hemm dawl. U x'hekk. Jekk taqbad biċċa xogħol tit-tiflija, jekk min jaħdem il-bizzilla pereżempju, arti, jew min jagħmel xi xogħol ieħor tal-għid, fejn irid ikollok id-dawl sewwa. U jekk taqbad biċċa xogħol sabiħa biex tiflija, irid ikollok id-dawl għax id-difetti fid-dram jew fejn m'hemmx ħafna dawl ma jidhrux. Għalfejn qed ngħidilkom dan eżisħuti. Mhux l-ewwel darba tisma' min jgħid jiena ma nqerx għax m'għandix inqer. U x'hekk. U dan ifakkarni f'dan li qegħdin ngħidu. Il-mulej qalilna llum mhux hekk permezz ta' San Ġwan l-Appostu fl-ewwel ittra tiegħu. Alla u dawl u ebda dlam m'hemm fih. Il-bniedem iktar ma jersaq lejn Alla, iktar jinduna bid-difetti tiegħu u iktar jinduna bid-dnub tiegħu. Huwa sinjal meta bniedem jgħid m'għandix inqer ħafna drabi jeżisħuti huwa sinjal li l-bniedem ikun qiegħed jifli lilu nnifsu fid-dlam. Mhux bl-għajnuna t'Alla, jiġifieri mhux fid-dawl t'Alla. Interessanti ħafna, Santa Teresa d'Avila mara kbir oħra, u x'hekk illum qed nitkellmu minn Santa Katarina, duttur ieħor tal-Knisja ta' hekk nixtieq insisti jekk illum issib ħafna min jgħid għaliex in-nisa ma jistgħux isiru qassisejn pereżempju. L-importanti mhux issirx qassis jew le ta' għax dik ħaġa veru kien mulej jisejjaħlek. Mhux hekk il-min isejjaħlu dik it-triq tiegħu, imma mhux dik l-iktar importanti. Importanti kemm ikunu qaddisejn. Importanti kemm nagħmlu rida t'Alla f'ħajjitna jixinej tista' tkun l-iktar ħaġa żgħira. Eżisħuti. Għalhekk biex ma nitfixklux ta' ma naħsbux li dawn huma affarijiet ta' dinjità, forsi konna aħna wkoll l-istess li għamilna ċertu żbalji hekk kisna libbisna b'ħafna dinjità ta' affarijiet ta' din id-dinja il-qassejs is-saċerdot u x'hekk. Allura dan il-qaddisien hekk jagħmluna Santa Teresa d'Avila kienet tgħid hekk fil-kitbiet tagħha. Tgħid minn fost kemm hemm qaddisien li kienu midinbin u kkonvertew, f'ħadd minnhom ma nsib konsolazzjoni, għax jien inħossni midinba aktar minnhom il-koll u tgħid għaliex. Turi kemm kienet konvinta. Tgħid għax fil-waqt li dawn meta Alla tom il-grazzja tiegħu hekk inbidlu, kemm ħadd fit-tuljien biex ikkonvertejt. Tgħid li dan 20 sena titħabat magħha nnifisha biex irnexxiela biex il-mulej u aħjar il-mulej jitħabat magħha biex tikkonverti. Kemm nixtieq nikkonvinċi lil min qed jisma' mod speċjali lilkom in-nisa taqraw dawn l-kitbiet tan-nisa l-kbar tal-Knisja ta' għax il-Knisja għandha ħafna nisa kbar ta' qaddisejn mistiċi kbar, Katarina ta' Siena, Teresa d'Avila, Teresa tal-Bambin Ġesu, Teresa ta' Kalkutta, Santa Qaddisa Riċenti il-Papa mill-Duttur tal-Knisja Riċenti mhux qed jaħbad ma' moħħi ħsieb isimha bħalissa Qaddisa Ġermaniża. Insomma, ħafna oħrajn eżisħuti li jistgħu għandulna ħafna ġid. Mela iktar ma nersqu lejn Alla li huwa dawl aktar nintebħu bid-difetti tagħna u bid-nubiet tagħna normali dak. Mela meta inħossu t-tentazzjoni ngħidilek li ngħidu li m'għandix ġnub, ħanersaq quddiem il-mulej u nitolbu fi skiet. U nibda nintebaħ bid-difetti tiegħi u bid-nub tiegħi eżisħuti ta'. Għax kif qalilna l-istess qari u x'hekk, jekk ngħidu li m'għandniex ġnub nkun qegħdin ingidbuh u kelmtu ma tkunx fina u x'hekk. Dak jgħidulna San Ġwan fl-ewwel qari jekk nistqarru dnubietna u fidilu ġust hekk li jaħfrinna dnubietna
u naddafna minn kull ħażen. Imbagħad il-Vanġelu tal-lum sabiħ immens ukoll iż-Ġesuti. U x'hekk Ġesu, nfaħħrek missier se tissimgħu l-art. Għax in dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. X'inhuma dan l-affarijiet li Alla jaħbihom? Jew aħjar dawk li huma għandhom l-erf u d-den ma jistgħux jifhmuhom. Ħafna drabi Ġesuti min intelligenti għandu l-erf ta' din id-dinja jibda jaħseb li jifhem kollox, jista' jifhem kollox. U biex jaċċetta xi ħaġa jagħmel kundizzjoni li jifhimha. U meta jagħmel hekk ma jindunax qed jeskluda lil Alla ta'. Kif tista' tippretendi li tifhem lil Alla u t-triqat tal-Alla, Ġesuti? Minn dawk l-affarijiet li min għandu l-erf u d-den u nżid magħha min jaħseb li jifhem kollox jew li jista' jifhem kollox ma jistax jifhem x'inhuma l-affarijiet tal-fidi lil Alla nnifsu, l-imħabba tal-Alla. U Ġesu stess ikompli jurina il-misteru tas-salib. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Kif tista' tifhem moħħok il-misteru tas-salib? Il-koll kemm aħna għandna salib. Id-dinja tgħidlek aħarbu. Id-dinja tgħidlek gawdi d-dinja, ħatinsa bit-batijiet u bit-slaleb. U x'hekk? U Ġesu mhux hekk jgħidilna. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni. U x'hekk? Madmat tafu x'inhu u x'hekk? Dik l-injama li kienu jagħmlu fuqhom il-barrejn, ġeneralment kienu jkunu żewġ barrejn jew oġiela, jagħmlu injama hekk biex jiġbdu l-moħħriet ilu kif kienu jaħartu. Dik hi l-madmat. Allura qed jgħid għas-salib Ġesu, ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni. Mela s-salib li jagħmel parti mill-ħajja ta' kull bniedem jien jemmen u ma jemmenx ta'. Noqogħdu attenti għax ix-xitan dik oħra li jittentana bija. Jibdej li kara li jħorru l-oħra, kollox jiġihom sew mela. Ħadd ma jiġu kollox sew fil-ħajja Ġesuti. Kulħadd għandu xi madmat, imma min jaċċettaħ fidi l-madmat isir il-qawwa tal-Alla fih. Min jaċċettaħ bil-fidi is-salib isir il-qawwa tal-Alla li tibdlu u permezz tiegħu tibdel il-ħafna oħrajn. Min jaċċettaħ fidi s-salib isir għajn li minna jixrob mill-imħabba tal-Alla u jisir mbagħad ukoll u x'hekk kanal li jġorra l-ħafna oħrajn il-grazzja tal-imħabba tal-Alla. Ejju għalek Ġesuti llum ta'. Nisimgħu dal-kelmiet il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Żewġ affarijiet niftakru fis-slalib tagħni u forsi tlieta. L-ewwel nett l-Alla qatt ma jħallina waħedna ta'. Anzi, qatt li forsi aħna nħossu ħimbiet l-Alla fis-salib, Alla jkun qrib tagħna iktar minn qatt qabel żgur. Dik il-konvinzjoni tal-fidi, dik li forsi mejn jippretendi li jifhem kollox ma jistax jifhimha, it-tieni. Nirbħu t-tentazzjonijiet tax-xitan, ma ninsax li meta nkunu dgħajfejn, allura meta nkunu taħt it-toqol tas-salib, ix-xitan ikun jafu jittentana. Jgħidlek Alla telqek, Alla nsiek. Le, itfa' ħarstek fuq is-salib ta' Ġesu. Jgħidu dak Alla nsieħ. U t-tielet, hemm tip ta' tbatija l-Alla ma jridiex min ibati waħdu. Ejjew ma nħallu l-ħadd ibati waħdu għalhekk aħna nsara biex insieħbu bl-imħabba li qed iġorr is-salib. Dik il-missjoni li l-qaddisin kollha kienet żgur komuni fihom li ħabbew lil min qed ibati. Jogħġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies aħna niċċelebraw il-festa ta' Santa Katarina minn Siena. Nresqu quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet għalina u għall-popli kollha tal-Ewropa. Ngħidu mulej isma' it-talba tagħna flimkien. Sabiex fil-Knisja jiġu milquha b'serenità u ferħ il-valuri tal-intelligenza u s-sensibilità tal-mara nitolbu mulej isma' it-talba tagħna għan-nisa li jennu sabiex bħal Santa Katarina ma jibżgħux jintervjenu fix-xena politika u jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom f'kull qasam tas-soċjetà nitolbu mulej isma' it-talba tagħna. Għan-nisa impenjati fis-servizz tal-kelma tal-Ewkaristija u tal-Karità sabiex fil-qadi tagħhom juru l-wiċċ tal-Knisja nitolbu mulej isma' t-talba tagħna. Għalina sabiex fuq l-eżempju ta' Santa Katarina ta' Siena nkunu strumenti ta' għaqda fost ħutna l-bnedmejn nitolbu mulej isma' t-talba tagħna. U nitolbu għal paċi fid-dinja Ġesuti, nkunu strumenti tal-paċi kif kienet Santa Katarina
nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jagħtu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna bħalissa u dawk li jtolbuna nitolbu għalihom. Fiskit nofru t-talba tagħna. U Alla li f'Santa Katarina ta' Siena tajt li l-Knisja tiegħek kotra ta' għar fuq dusija, isma' dawn it-talbit tagħna watina li bħala aħna wkoll nikbru fil-għarf tal-ħwejjeġ tas-sema u fl-imħabba ta' bejnietna bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fid-djubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej miżuniti u dnub tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin noffrulek fil-festa ta' Santa Katarina ta' Siena biex fuq it-tagħlim u t-twissijiet ta' din il-Verġna Qaddisa irroddulek ħajr Alla veru b'ħeġġa dejjem akbar bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija terġa' ssejjaħ lil bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej
nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha tal-familji Ċefaj u Magro. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni